Malta, li tkien pajjiż membru mit 120 stat li jippopolaw l-Unjoni Ewropea. Nazzjon żagħżugħ li ssawwar mill-ġid vasta kulturi, lingwi, drawwiet, mużika, arti, ċejjen u storja li tul iż-żminijiet ħawru l-baċin Mediterranju. Però, bitmin l-aktar popolazzjoni densa fid-dinja, l-art u n-nuqqas endemiku tagħha jibqgħu punti kifra fid-dibattitu ideoloġiku u politiku f'pajjiżna. Il-problema tal-art se tibqa' magħna, se tibqa' tiġri magħna. It-tfal tagħna u ż-żagħżugħ tagħna huma konxi tan-nuqqas ta' spazji. Sfortunatament il-kosta tagħna hija dejjem medda minħabba fil-valur kummerċjali tagħha. Dan id-dokumentarju se jistaqsi mill-eruq tas-soċjetà sal-uffiċċju ta' pajjiżna li ma' xorta ta' impenn politiku u kuxjenza ambjentali qegħdin jitkattru biex l-immaniġjar tal-art speċjalment dik kostali jitwettaq fl-interess tal-ġid komuni. I want what I say to be put to good use. Ġifieri jiena ma rridx ngħid affarijiet biex noqgħod nidher tajba jien. Qed jiena għandi ngħid ħafna affarijiet li ma nidher xejn tajba. Ma ċertu nies imma m'interessanix għek dik il-verità. I stand up for what is true. And what I believe is needed. L-amministrazzjonijiet preżenti u passati ta' dan il-pajjiż immanifestaw ir-rieda tal-poplu f'dan ir-rigward. Huwa biżżejjed li wieħed jgħaddilli xus tal-iżvilupp mill-arbil ekonomiku biss. X'irridu rridu apparti il-flus fil-but, rridu arja tajba, rridu s-siġar li jagħtu mistrieħ mentali tal-moħħ. Wieħed ma jeħtieġ għajn wisq għarriexa biex jara fil fil-pjazzet kemm dawk reali u dawk virtwali, id-dibattitu dwar ħwejjeġ ambjentali qed jiddomina d-diskussjoni. Għaliex jiena mhux biss insegwi mill-bogħod, imma mmur ukoll fl-iskejjel fejn nitkellem ma' tfal u maż-żgħażagħ. U kulħadd ġejjin mill-liema rokna ta' Malta jew dex ġejjin, kulħadd jitkellem fuq l-ambjent. Jina t-tabib ġumpul Kawki, naħdem l-Università ta' Malta u nagħmel riċerka fil-qasam ta' saħħa pubblika u ambjent. Ġiet mistoqsija hawnhekk biex nitkellem rigward l-importanza għas-saħħa li jkunna spazji miftuħin bħalma tara hawnhekk warajna. Malta huwa l-aktar pajjiż mibni fl-Unjoni Ewropea u qed hemm l-aktar postijiet mibnijin fid-dinja. 33% ta' Malta hija bini. Aħna nafu f'Malta għandna waħda mill-aktar rati ta' obeżità għoljin fid-dinja. Din mhijiex xejta. Għax il-Malti, in ġenerali, ma tantx ieħu gost imur jippassiġġa meta huwa tgħix f'post mibni kompletament. L-azma għalfejja daqshekk għolja f'Malta għax tant għandna tniġġis fl-arja forma ta' partikuli żgħar ħafna. Li daw aħna nassorbuhom jagħmluna ħsara fil-pulmun. L-spazju miftuħ ukoll jagħti l-opportunità li dawn il-ħafna kimiċi tossiċi li sfurtunatament insibu fl-arja, fl-art u fl-ilma. Illi dawn jiġu imsaffin. Allura dawn it-tossiċi dejjem jeħlu bejn ħitan u jduru bejn erba' ħitan. U b'dan il-mod allura inkwinament ta' traffiku, ta' tħaħen, ta' bini, daw kollha jibqgħu fl-istess post u aħna neħduhom u ninternalizzawhom ġewwa jagħmlu ħsara. Dan id-dokumentarju jagħmel parti mill-proġett Mare Nostrum li ġim sejjed fuq il-protokoll tal-Integrated Coastal Zone Management fih dan il-Konvenzjoni ta' Barcellona. Il-protokoll huwa l-ewwel dokument internazzjonali u legali li jindirizza speċifikament l-iżvilupp sostenibbli tal-kosta. Minkejja li Malta firmat dan il-protokoll fl-2008 għadha sal-lum ma dittux bliġi mill-Parlament. Dal-proġett għandu lan li ħares lejn setup legali, il-legal laws u l-setup ta' istituzzjonijiet u jara għaliex ċertu affarijiet mhux qegħdin jaħdmu. Għaliex l-immaniġjar tal-kosta bil-legal setup kif qiegħda issa għaliex mhix qed tirnexxi. L-ewwel kapitolu tal-kostruzzjoni huma sitt valuri fondamentali li huma il-governanza demokratika, il-Knisja Kattolika, l-Innu Malti, il-bandira, dawk huma il-fundament simboliku tal-Repubblika ta' Malta. It-tieni artikol huma l-prinċipji ġenerali u dan huwa importantissimu. Dal-prinċipji ġenerali espressament jgħidu l-artikolu numru 9 l-Istat għandu
jissalvagwardja il-pajzaġġ. Liġijiet li jissalvagwardjaw l-ambjent huma skont l-artikolu 65, għax il-liġijiet kollha jridu jkunu skont il-Kostituzzjoni. Il-liġijiet li jnaqxu jew inaqsu mid-gawdija tal-ambjent huma kontra l-Kostruzzjoni u allura l-Gvern ma jistax jagħmelhom. Imma jekk dik-dikjerazzjoni ta' prinċipju ma tkunx sustained with the proper legislation, li ġifiri mhux within the Constitution but the normal legislation, inutli, dikjerazzjoni, paroli, ġifiri għax id-dikjerazzjoni showing, supposed it's like a roadmap, it gives you guidelines, you know, ta' kif suppost eżekuttiv qed imexxi, ta' ċittadin ta' kif suppost jiġipruħu, you know, imma dik mhix biżejjed. Jien nista' ngħidlek kemm nixtieq għandi miljun lira, per eżempju, imma dik tkun xewwa, dawn huma xewqiet, fimt? Jien jekk dal-miljun euro ma nafx minn fejn ħanġibu, tibqa' xewqa. U din l-istess, jien ngħid suppost nieħdu ħsieb il-patrimonju storiku, artistiku tagħna, jekk ma nagħmilx leġiżlazzjoni biex nassigura dik, dawk jibqgħu biss xewqa. Huwa dritt sagrosant tal-persuni li jgħixu f'din reġjun li l-pajjiż iħossu lejhom obbligat. Because we feel that it is an opportunity in time. Imma għandna awtorità morali ninsalvaw dawn il-postijiet. Li tfoġġi persuni qabel il-profitti. Jien nixtieq li l-rikors għall-ortiku l-aħħar ħaġa nett. L-ewwel affarijiet irid jkunu l-edukazzjoni tal-pubbliku, l-opinjoni pubblika, il-press, il-pressjoni politika, il-gvern u l-oppożizzjoni, dawk huma il-mezzi demokratiċi l-iktar li jiġu kfrasek. Jekk dawk kollha jfallu, allura wieħed jista' jipprova li jikseb l-enforzar tal-kostruzzjoni quddiem l-qorti kostituzzjonali. Tista' l-qorti ma taqbilx miegħi. Tista' l-qorti tgħid li m'għandix dik il-funzjoni, tista' l-qorti tgħid li ma tindaħanx fil-gvernar u l-mod tal-gvernar min-naħa tal-gvern. Però jien naħseb li dik hija interpretazzjoni żbaljata. L-interpretazzjoni tajba hija li l-aħħar kelma fuq jekk il-gvern mhux qed jgħaddi liġijiet skont il-Kostruzzjoni jew le, hija tal-qorti kostituzzjonali u hija l-qorti kostituzzjonali li tittajt. Mhux se nidħol f'ambjent ta' żon qor jew ħajħor, jekk xi miżura importanti, leġislativa jew amministrativa, hix qed tirrispetta is-salvagwardja tal-ambjent li hija wieħed mill-prinċipji fondamentali imposti mill-Kostruzzjoni. Il-kumpanija JRM Koja l-imsieħba Maltija fil-proġett Mare Nostrum li dan l-aħħar snin kienet qiegħda tistudja l-qagħda tal-użu kostali fil-Port il-Kbir. Il-tqajna mad-direttriċi Anna Spiteri biex tispjegana li mgħodda politika amministrattiva u leġislativa teżisti biex tassigura li l-ambjent kostali jiġi protett. Hawn Malta infatti m'għandniex pjanar dedikat għall-kosta, però għandna il-Grand Harbour Local Plan li fil-fatt hija liġi. Qabel konna naħsbu hija l-local plan ħadd ma jirreferi għaliha, però local plans mhux il-Grand Harbour Local Plan biss, dawk għaddew mill-Parlament bħall-Structure Plan u li għaddew mill-Parlament huma liġi. Ftit nies kienu jafu li hawn infatti il-Planning Authority għandha l-Grand Harbour Local Plan li tgħid biċ-ċar x'jista' jsir u x'ma jistax isir fil-port. Infatti naħseb il-Planning Authority stess qatt ma rreferit għal Grand Harbour Local Plan. Anna tirrakkontalna każ kurjuż fejn kontra d-direttivi tal-Grand Harbour Local Plan stiġi mwessa l-ponta tal-Isla. Dan biex issir aktar aċċessibbli għal coaches li jilqgħu l-cruise liners. Cruise liners ma tantx jiġu spiss ta' skemm ħasbu. Fejn il-cruise liners qed iħarsu meta jiġu lejn il-Loyal Rigs għax dan attant kien hemm policy oħra li bil-Maritime Hub, l-edja tal-Maritime Hub li iddeċidew li jagħmluha Oil Servicing Center. Jiġifieri m'hemmx pjanar. Sena waħda westa u triq għall-cruise liners, is-sena ta' wara jitbiddel il-gvern, jitbidlu l-edejat u ħadd ma jirreferi għal Grand Harbour Local Plan. Morna naraw il-Ministru, il-Chris Cardona, fejn qednilu isma' qegħdin nagħmlu dar il-proġett, nistgħu nikkontribuxxu mod differenti. Għalli għamel position paper u ibatili.
għamilna di l-position paper, infatti it-kallimna maħafna nis, għamilna l-dokument, mux talabni have a page, bat nilu 7-8 pages ta' edijat xista bisiru fil-Maritime Hub, pero the next thing we know i li l-edija i li jibnu emmek an oil servicing center, għax il-proġetti li siru, il-pjanal li sir, għatma jikonsidraw li għaw komunitajiet jiexu madwar dal-port. F'Lulju tal-2015, il-Gvern ħass il-bżonn li jbiddel l-istrateġija fir-rigward tal-ambjent u l-iżvilupp. Ressaq fil-Parlament id-dokument A Strategic Plan for the Environment and Development fil-qasir SPED li ġie minnu fih ir-ratifikat u bekk is-sostitwixxa l-structure plans li kienu ilhom fis-seħħ mill-1990. Għalija jidher daqsxejn vag. Ma jidħolx fid-dettall u naħseb possibilità ta' ħafna loopholes fih. Law għandna anke bħala time frame ta' 5 snin. Ma naħsibx li għandu jkun hekk il-viżjoni titkun iktar fittu ta' 20-25 sena, 50 sena. U għadha wixi waxi u jisu m'hemmx u pjanta oġġettivi mingħajr kif se nilħu daw it-targets. U tkellimna ma' ħafna nies, ma' sindki, ma' artisti, ma' akademiċi, ma' teachers li jgħixu jaħdmu hawnhekk, kollha kemm huma kienu jafu il-problemi li jgħu fuq il-kosta madwar il-port. Nista' ngħid li tkellimna ħafna u ħarġu ħafna affarijiet li qatt ma konna smajna qabel. Waħda mill-affarijiet li ħarġet ċara ħafna minn dawn l-interviews kienet li kulħadd kien konxju tal-iżvilupp stranat li qed isir fil-port. U kulħadd kellu din il-feeling li m'għandhomx li n-nies m'għandhomx power li influenzaw id-deċiżjonijiet u ma kellhomx fiduċja xejn fil-planning authorities li jistgħu jinforzaw il-liġijiet li huma fi-structure plan infatti. Il-protokoll tal-Integrated Coastal Zone Management jitlob li l-governanza relatata mal-iżvilupp tkun trasparenti fil-waqt li toffri spazji sabiex il-pubbliku jisemma x-xewqiet u ħtiġijiet tiegħu. Fl-20 ta' Ġunju tal-2015, miġġiema ta' 3,000 ċittadin niżlet fitr ir-Repubblika l-Belt te protesta żvilupp ta' università privata fiż-żonqor, il-pulmun tan-nofsinhar Malti u l-aħħar spazju mdaqqas mhux żviluppat fl-istess reġjun. Dan il-jum jimmarka l-akbar protesta ambjentali fl-istorja ta' pajjiżna. Aħna l-lum biex nopponu l-iżviluppi li qegħdin isiru ġo l-Owdi Zedz bażikament. I'm here protesting against the cementification of Malta and the taking up of all ODZ areas. Jekk jirna xina nibqgħu niġġieldu għalih għandna ċans. Imma jekk nibqgħu sejrin bl żviluppaturi jieħdu dak li jridu. Se mmorru waħda lura. Qed nirrappreżenta l-aqdab diewa u qegħdin induru biex inħaġġu nies biex jiffirmaw il-petizzjoni ħalli ma jibniex fuq żonqor point. Sissa ġbarna 700 meta konna żonqor point u llum ġiġa iffirmaw xi 20 karta u hemm xi nies oħra wkoll li tiduru. Nispera li jinbidlu l-affarijiet. Iqum dal-pajjiż naħseb li mir-raqda li hija endemika f'dal-pajjiż li ma nagħmlu xejn ma naħdux azzjoni. Ċarament din il-protesta hija manifestazzjoni tal-frustrazzjoni li qiegħda tinħass minn ċerti membri tas-soċjetà Maltija li jsibu ruħhom esklużi mill-proċess deċiżjonali fir-rigward tal-ippjanar u l-iżvilupp ambjentali. Il-Maltin qed jindunaw li ma nistgħux neqgħu nilagħbu bl-ambjent tagħna, ma nistgħux neqgħu nibnu. Irridu naraw il-bilanċ bejn dak li huwa bini u dak li huwa ambjent. L-ambjent huwa parti integrali mill-progress ta' poplu. Jiena kont inkarregat mill-kampanja promozzjonali tal-front kollu prattikament. L-iżja tal-kampanja televiziva li għalina ġbarna donazzjonijiet mill-pubbliku li b'sodisfazzjon kbir ngħid li jikkonkorra bih ġaru biex itina l-fondi meħtieġa u stajna nutilizzahom għal kampanja promozzjonali li fil-ferma tiegħi hija l-ewwel waħda ta' din ix-xorta li qatrajna minn moviment li huwa divorzjat minn kwalunkwe affiljazzjoni politika. Minn interessat li jersal quddiem jiena qatt magħna ħalli jgħinna ħalli nkun nistgħu naqsmu x-xogħol fermiżja daħjar. X'taħdmu bin Vojt? Jibnu barra fil-kampanja, hemm bżonn li tqata'. Ma nixtiequx li wittilajn isir posti oħor bħal taslima biex niftehmu. Dik hija waħda mill-ikbar raġunijiet fejn huwa post kwiet u ma nixtiequx li jiġi żvilupp ieħor u Malta kollha tispiċċa post kbir maħnuq. Irridu Malta
ħjar mill-isibrija, li tunħalluha għal-wliedna ħafna ħjar mill-isibrija. Jieħja taw biex niprotegġu l-kampanja Maltija. Din il-ġurnata l-20 ta' Ġunju se tibqa' mfakkra fl-istorja ta' ġinsna. Għax qatt u qatt ma' folla qed kbira iltaqet f'daqqa ġod il-belt simbolika quddiem il-monument tal-assedju l-kbir biex nuru li l-lum ukoll għandu assedju wis ikbar minn dak ta' 450 u l-lum jiena niftakar fil-kliem ta' Ruzar Briffa u l-kotra qamet u qalet għalenija ħadd mhu se jitħaq bija jiena Maltija. L-eruq tas-soċjetà jkomplu jinfilxu u jissemmu. Iżdaħna u niproduċu dan id-dokumentarju malajr intbaħna kemm aħna stess konna ħafna inqas konxji tal-għodda politika għad-dispożizzjoni tagħna. Fl-1998 Malta tiffirma l-Konvenzjoni Arus li f'kuntrast mal-Protokoll tal-Integrated Coastal Zone Management 4 snin wara tiġi rratifikata fil-Parlament. Il-Konvenzjoni Arus hija liġi li tiddikjara li kull żvilupp propost għandu l-obbligu li jlaqgħu jara fl-abitanti tal-lokal dwar l-impatt li tali proġett se jkollu fuq il-komunità. Ivonikament, l-infurt sar tal-Arus Convention taqa' jkoll taħt il-MEPA. L-MEPA fatti toħodha bħala public consultation, mhux bħala fl-ispirtu tal-Arus Convention fej tingejġja lin-nies u tajt lin-nies isma' hekk u hekk jista' jsir. Biċ-ċar. Mux tajdunom isma, daw il-proġett. Dik hija nuqqas kbir tal-gvernijiet ta' qabel u tal-gvernijiet issa, illi n-nies ma jafux biżejjed x'inhu huma d-drittijiet tagħhom anke vis-à-vis fejn jidħol l-ambjent. Konvenzjonijiet ta' din ix-xorta għandhom ikunu impoġġija anke fil-kurrikulu tal-iskola li inti minn tkun idek tkun mhux biss tkun ewwer il-bżonnijiet tiegħek bħala persuna umana fejn jidħol l-interaction tiegħek mal-ambjent u x'il-bżonnijiet tal-ambjent minnek bħala persuna umana, imma x'inhu huma d-drittijiet tiegħek. Allura dak nemmen li aħna bħala politiċi rridu naħdmu nistinkaw biex in-nies ikunu informati ferm aktar. Sfortunatament għadna f'sitwazzjoni hawn Malta fejn ħafna nies fejn jidħol l-ambjent jisimgħu l-Vanġelu ta' dawk li huma tradizzjonalment il-mexxija tagħhom u ma jaħsbux fuq l-impatt li ħajkollu fuq is-saħħa tagħhom, fuq il-familja tagħhom, fuq il-futur ta' wliedhom, għaliex jaħsbu li l-mexxejja li jkun qed jipproponi ċertu proposti jafu kollox. Mhuwiex il-każ. Illum il-ġurnata is-soċjetà ċivili uriet anke llum illi kapaċi tmexxi lill-mexxejja fid-direzzjoni illi hi taf illi l-pajjiż għandu jaqbad u hekk għamlet illum. Mare Nostrum ifittex li identifika nuqqasijiet leġislattivi u tappjanar meta niġu għall-implementazzjoni. Il-proġett għandu lan li jindirizza dawn l-isfidi permezz ta' metodi u organizzazzjonijiet li jimtu mill-eruq tas-soċjetà. Aħna żajna metodu li jismu Public Participatory GIS, jiġifieri tibni mapep man-nies tal-komunità billi tiġbor l-erf li għandhom lokali, l-local knowledge li għandhom, il-memorji tal-familja, il-memorji tat-tfulitom, il-memorji nistgħu nsejħulhom collective memory. To appreciate the majesty of these bastions, you just have to go to Kalkara. You wouldn't imagine their splendor. From inside Bilbao, you would have to go to Kalkara. Permezz ta' field surveys il-mapep jindikaw ukoll informazzjoni relatata mal-post li tinkludi aċċessibilità, il-livell ta' ndafa u kemm hemm siġar fl-inħawi. Użajna wkoll tablets fejn nispenġew fuq il-tablets. L-idea hi li din l-informazzjoni li tinġabar b'mod spazjali fuq mapep jista' jiġi ntużat meta jsiru xi deċiżjonijiet fuq il-post li tara li n-nies għandhom idea. This has to be clearly identified to the public. And the only way there means to do those is you need to map them in a way such as a booklet I saw once. L-istess ħin qed toħloq proċess fejn dak li qed idik l-informazzjoni qed iħossu li għandu sense of ownership ukoll fuq dil-mappa u fuq x'jista' jiġri fil-lokal tiegħu. F'dan il-proġett il-PPGIS intuża biex inħolqu eco-heritage trails li jimmarkaw postijiet ta' interess bħal spazji miftuħa u siti storiċi. Li ħafna drabi jaqdu raħal mieħor u bekk titkattar kooperazzjoni bejn il-kunsilli li jaqsmu l-informazzjoni bejniethom u hekk isir tiġdid kontinwu tal-erf kollettiv. Ġbanna l-informazzjoni kollha flimkien mill-informazzjoni li ħarġet mill-interviews,
l-istudju li għamilna fuq il-planning laws u mill-field surveys tal-open spaces li bdejna nagħmlu. Għadni jof flimkien u bdejna n-organizzaw serje ta' seminars fej ħadna l-opportunità nippreżentaw l-informazzjoni lin-nies. Madwar il-kosta ma tibqax l-urban development. Ħareġ interessanti ħafna minn dawn is-seminars kienet li s-sindki stess u l-konsiljiera għalulna li qatt ma ntaqgħu flimkien biex jiddiskutu dawn l-affarijiet. Titkellem magħhom tgħidilhom isma' I need your local participation. Hemm differenza bejn kollok idea turitja nies billi Kenna seminar infatti l-isla fej kenna sit sindki, di kienet first, li sit sindki għadin jitkelmu fuq problemi bejnietom li qabel qatt ma kellhom l-opportunità li jintaqgħu u jitkelmu fuqhom. U tallimna ħafna affarijiet, mhux talli orejnihom x'ħareġ minn daw is-surveys, minn daw l-interviews, huma jkoll ħarġu b'ħafna idejat, b'ħafna informazzjoni li kienu jafu biha. Hemm ċertu postijiet bejn il-Kottonera Lines u Margherita Lines, hemm il-Msaġar, li daw il-postijiet ma jaqgħu taħt l-ebda kunsill, però jaqgħu taħt il-Gvern. Il-Gvern ċentrali jiddeċiedi x'jiġri minn daw il-postijiet. Infatti, waqt li qed nitkellem issa, daw ċertu minn daw il-postijiet hemm ġa proposti biex jinbena xi ħaġa fuqhom. Fit-taħdid bejn IRM kol kunsilli u n-nista lokal, ir-riżulta li minkejja li ċ-ċittadini m'għandhomx l-awtorità legali, għandhom il-koll l-awtorità morali. U b'hekk beda jiġi nfassal il-Local Communities Charter for the Grand Harbor. Din iċ-charter li għandna għall-ewwel darba u li flok ma ngħidu jew inħallu l-esperti, jew inħallu l-awtoritajiet, jew inħallu l-intraprenditur. Jiddeċidi kif l-aħjar jintużaw u jiġu sfruttati dawn ir-risorsi li huma ta' kulħadd. Għall-ewwel darba qegħdin ngħidu li ċ-ċittadin għandu jisemma leħlu jesprimi fentu kemm għan-nies tal-lum kemm għallu lidna biex dawn ir-risorsi komuni jiġu jkompli jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Il-charter hija kostituzzjoni ambientali tan-nies kemm ta' dawk li jgħixu llum u dawk futuri. U bħal kostituzzjoni ta' pajjiż għandha il-prinċipji u l-miri. X'irridu apparti il-flus fil-but, irridu arja tajba, irridu s-siġar li jagħtu mistrieħ tal-mentali, tal-moħħ, it-tfal kollhom fejn jiġru, jilagħbu. Dawn huma kollha miri tal-komunitajiet li kienu qed jiġu f'dawn il-laqgħat dwar iċ-charter. Il-bniedem mhuwiex apparti min-natura, imma huwa parti min-natura. Ma nistgħux nibqgħu aħna inħarsu lejn l-ambjent f'dan il-mod bħala xi ħaġa li dejjem nagħmlu kompromess u mbagħad li bil-mod il-mod dejjem jiġkien imma biex naħsbu għall-flus, biex naħsbu għall-ekonomija. Speċjalment f'pajjiż bħal Malta li l-bini dejjem jiżdied, dejjem l-art dejjem tiġkien, se nħallulhom it-tfal tagħna belt mibnija kollox bit-tossiċi li hemm iduru fiha biex huma jibilgħuhom u jimirdu bihom fi żminijiet il-quddiem. Idealment jien hekk li nixtieq. Li l-affarijiet isiru b'konsensus demokratiku, l-affarijiet isiru għaliex kulħadd jirrealizza li l-ambjent hija ħaġa huwa ħaġa li għandna nibżgħu għalih u li għandna nirrispettaw u li għandna nagħmlu minn kollox biex insalvaw. L-ambjent huwa ħaġa prezzjuża li rridu nibżgħu għalih. Mhux bil-qorti, mhux bil-qorti kostituzzjonali, mhux bil-kawżi, imma għaliex irid ikun valur li tant kulħadd jaqbel fuqu li m'għandux neħlew jekk dik il-miżura x'tajba jew ħażina, jekk ovvjament se tagħmel ħsara lill-ambjent, hija miżura ħażina. U nemman ħafna fl-eruq tas-soċjetà. U allura anke mill-Presidenza din qed nippruvaw nagħmluha permezz anke tal-Fondazzjoni tal-President għall-ġid tas-soċjetà billi noħolqu spazji safe fejn inġibu ċittadini jitkellmu.
għalli xina nemmen li l-ewel marridu namlu, ija li nisimaw il-ċittadini. Qabel ma biss nibdew niformulaw il-pjani tagħna. U meta mbagħad nisimgħu l-ċittadini u nittraduċu dak li jixtiequ ċ-ċittadini fi pjani konkreti, irridu nerġgħu mmorru għand iċ-ċittadini biex ngħidulhom x'inhu l-pjani. Jiena nemmen ħafna fil-dak li l-Ingliżi jgħidu l-bottom-up approach. Nemmen tassew li din trid tkun it-triq ta' pajjiżna. Aktar kważi minn pajjiżi oħra, għax iċ-ċokont tagħna fil-waqt li tina ħafna vantaġġi. Imma għanna wkoll żvantaġġi mħabba fih. U dawk l-żvantaġġi nistgħu nilbuhom billi nagħmlu l-isforzi tagħna kollha ħalli jkollna ċittadinanza attiva. Meta l-stakeholders ta' pajjiżna, l-eżekuttiv ta' pajjiżna, imur bis-sant in-nies wara jkun iformula il-policies u jinforma, hemmhekk inkunu qegħdin kważi kważi ngħaddu l-messaġġ lill-poplu tagħna li għandu jkun poplu passiv. Tista' tagħmel int. Tista' tibda billi tiffirma charter li jinsab fuq is-sit www.grandharbourcharter.net. Fis-sit wieħed jista' jifli l-mapeb bir-rotot u l-informazzjoni komprensiva li nġabret mis-seminars, il-laqgħat tal-PPGIS u l-field surveys. Teżisti wkoll il-faċilità biex wieħed jaqsam ir-rotot, siti u modijiet fil-konoxxenza tiegħu mal-bqija tal-viżitaturi tas-sit. Aktar minn hekk semma leħnek kulfejn ikollok l-opportunità u hu azzjoni favur dak li inti temmen fih. Wara kollox, dan il-wirt huwa tiegħek.